mistoqsija qabel ħalli Merħba, dan huwa Shooter u bħalma tafu f'pajjiżna qed isiru ħafna ġonna ħafna parks u llum għandna minn Project Green l-organizzazzjoni li tħossib il-parks magħna lil Lorraine Bsajra. L-ewwel mistoqsija, tlaqna, Lorraine, kemm ilek f'dil kariga u jekk din il-kariga ma' Project Green għamlitek xi iktar ħadra. Ħadra f'sens. Dak is-sens. Ta' environment. Inni 6 xhur u iva kemm inni naħdem ma' din l-organizzazzjoni sirt naqra iktar aware ta' kemm irrid nieħdu ħsieb l-ambjent u iktar sirt naf iktar fuq l-ispazji ħodor li hawn Malta. Intom ukoll qegħdin tfittxu dad-disin ta' maskot. Fiex intom fih? Insomma, bħalissa qed insib l-opportunità biex nitlob il-pubbliku inkoraġġixxu it-tfal jieħdu sem f'din il-competition. Għandna age groups bej 7 u 11 sena u 12 u 16. Nixtiequ li jkollna iktar input. Isma' jekk tidu maskot bras kbira. Ejja x'qed naħdu l-ħin. Bl-istrateġija li qed tieħdu u bil-marketing li qed tagħmlu. Qed taraw iktar nies fil-parks. Diffiċli ngħidlek bħalissa għax l-organizzazzjoni ila sena u kważi sentej. U l-events xogħli u tat-tim tiegħi huwa li nagħmlu iktar events biex nġibu l-pubbliku iktar aware dwar dawn l-ispazji ħodor. Qed ikollna turnout tajjeb għall-events li qegħdin nagħmlu, imma mhux biżżejjed. Rridu naraw iktar nies. Rridu iktar. Eżatt. Rridu iktar, bil-mod ukoll jibdew ġejjin. Semmilna sfida waħda illi tiffaċċjaw intom bħala Project Green. Sfida li għandna huwa li nagħmlu il-pubbliku iktar aware fuq il-ġonna u spazji pubbliċi li hawn u fuq dak li qegħdin naħdmu. Aħna rridu li l-pubbliku u l-komunità tuża dawn l-spazji biex ovvjament toħroġ recreation mal-familja, tmur relaxation, jiġifieri dik hija l-isfida. Kemm jista' jkun. Eżattament. Mhux hekk għax inutli jsiru mbagħad ma jmur ħadd. Taħseb li l-Malti japprezza x-xogħol tagħkom u dawn il-postijiet ħodor li qed jiġu kreati? Il-Maltin iva japprezzaw għax kull darba li nagħmlu event ikonna ħafna input bħal speċi kemm qed jieħdu gost b'dak li qegħdin nagħmlu. Jiġifieri mhux kulħadd jaf imma dak huwa xogħli u tat-tim li nibqgħu nġibu n-nies aware ta' dak li qed jiġri. Fil-fatt aħna konna ftit involuti f'tal-Halloween tajjeb u kien hemm ħafna nies li bdew jgħidulna dal-park tal-Birgu qed ngħid tajjeb għaskont naf li jeżisti, ġifieri dik waħda. U tnejn żgur ħadd ma ġietu f'moħħu li ntuża l-park għal xi ħaġa bħal tal-Halloween. Imma illum il-parks qed isiru ħafna iktar moderni, tajjeb, x'qed tagħmlu differenti minn kif kienu qabel? Qed nagħmlu minn kollox biex il-park u open space isir iktar aċċessibbli, inneħħu l-ispeċi invażivi dawk li ma jagħmlux ġid. Ma jagħmlux sens laqas. Eżattament. Eżatt. U fejn hemm bżonn eżempju nagħmlu iktar shading, ġifieri niżiraw iktar siġar, nagħmlu kollox sostenibbli, ġifieri l-periti tagħna jagħmlu kull mezz li kull oġġett li huwa ġol park huwa sustainable. F'post li kemm jista' jkun nitbiedu mill-electronics, għalfejn tagħmlu Wi-Fi? Biex immorru kontra li bniedem irid joqgħod ġewwa biex jaħdem jew jaħdem mid-dar. Jiġifieri inti tista' tmur ġol ġnien biex taħdem il-ġnien jew miflok mort l-uffiċċju mort tal-park. Tajba ħafna tajjeb. Għaddu kif kelkom Open Day, fejn rejtu l-proġetti kollha li ġejjin għal Project Green. Tina ftit numri hekk. Mela, l-għan tal-Project Green kien li nisebixxu 19 il-proġett li ħajġu lesti fit-2025, ħut minnhom huma Simar għal-mod tal-kelma, ta' Kaverizza, Marsa Xlok. Dak interessani, dak id-dejja. Eżatt, hemmhekk ħajkun hemm ħafna eżempju għal-mod tal-kelma, hemmhekk ħajkun ħafna pjanti li huma pollinators biex nġibu ovvjament iktar naħal. Wara li tlesta park loġiq taras jibda biex iżommu in-nies il-pubbliku xorta għadu jagħmel il-ħsarat il-ftit. Sfortunatament iva, nsibu ħsarat u ovvjament dak huwa ta' detriment u x'aqsaq ix-xogħol li jkun sar. Eżatt. Veru li tista'
tuża l-park, ngħidu għandi birthday party, praċett jew hekk. U forsi ma naffordjax li mmur f'sala, jew m'għandix aptit immur f'sala, nista' naqbad u niġi il-park u nużaha xi ħaġa hekk. Skont il-qis tal-event li tixtieq tagħmel, jekk għandek birthday party tista' tmur u tagħmel birthday party. L-aqwa li ovvjament m'intix qed tagħmel sara lil park. Issa jekk għandek f'moħħok tagħmel xi event naqra ikbar, tajjeb li tikkuntattja l-project team. Eżatt. Tal-li waqqajthom kollha ħankunu qed intuk tifkira ta' shooter. Grazzi. Blazer il-bisa, grazzi lilek u l-ħaddima kollha ta' Project Team li qed tagħmlu l-Malta iktar ħadra, b'sens tajjeb imma. Eżatt. Aħna niltaqgħu għada.